F'Lulju l-qatt kompla jonqos u kien hemm kważi 300 persuna inqas jirreġistraw għax-xogħol mix-xahar ta' qabel. Statistika maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika uriet kif issa l-qatt niżel taħt l-4,000 persuna. L-NSO qal li filwaqt li f'Ġunju ta' din is-sena l-qatt kien ilaħħaq l-4,270 persuna, f'Lulju dan niżel għal 3,981 persuna. Imqabbel imbagħad ma' Mejju meta l-qatt f'Malta kien ta' 4,409 persuni, it-tnaqqis fin-numru ta' persuni rreġistraw għax-xogħol imqabbel ma' Lulju jqarreb kważi il-500 persuna. Fil-fatt f'Ġunju f'pajjiżna kien diġà esperjenza tnaqqis ta' 3% fil-qatt fuq ix-xahar ta' qabel. F'Ġunju wkoll pajjiżna kellu l-anqas rata ta' qatt fiż-żona euro flimkien mal-Ġermanja. Dan skont statistika maħruġa mill-Eurostat li kkonfermat li filwaqt li f'Malta l-qatt beda jonqos, fl-Unjoni Ewropea dan kompla jinżdied. F'Marzu 2013 qabel il-bidla fil-Gvern kien hemm 7,350 persuna jirreġistraw. Saħansitra fl-eqqel tal-kriżi ekonomika tal-2009 l-ammont ta' nies ifittxu impjieg kien kważi mess 8,000. L-ogħla ammont ta' qatt f'pajjiżna mindu dħalna fl-Unjoni Ewropea kien f'Settembru 2004 meta ċ-ċifra ta' dawk li ma jaħdmux kienet laħqet 8,197 persuna. Apparti minn hekk, taħt Amministrazzjoni Nazzjonalista, il-livell ta' qatt taħt l-4,000 persuna, jiġifieri madwar 3,800 persuna, kien reġistrat biss fl-1970, jiġifieri nofs seklu ilu. L-inqas livell li kien niżel fih il-qatt fi żmien sensiela ta' gvernijiet nazzjonalisti, jiġifieri bejn l-1998 u l-2012, kien dak ta' 5,861 f'Ġunju tal-2008. Dan ifisser li dakinhar il-qatt kien kważi darba u nofs aktar millum fejn hemm pandemija li laqtet lid-dinja kollha. Intant fuq Twitter il-Prim Ministru Robert Abela stqar li għat-tieni xahar konsekuttiv f'Malta naqas in-numru ta' nies qiegħda kif 289 persuna irnexxilhom isibu xogħol tul ix-xahar ta' Lulju.